Yeknar il ġimali għaddiet, ħad gostara dan il-program. U għanajlek da kienar veru ktar feroċjajt. Allura il-program ta' nhar il-ġimgħa li ġej m'għandekx titilfu. Seb wara mbagħad għamil lifti għaj u xisir xi hekk u kif jagħmlu. Qed nispjagalek fejn. Erba' minn dawn l-istejjer huma vera. Nejn minnhom qed jikdbu. Min qed jikdeb? Tafu nhar il-ġimgħa li ġej f'Xarabaw.